L-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames żolur, Marija wieqfa taħt Ġesu msallab. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Marija waslet fuq il-Kalvarju. Il-mixja tat-tama tagħha issa laħqet il-milja tat-tifsira tagħha. Marija, pellegrina tat-tama, imxiet wara bina Ġesu tul il-vjaġġ li mill-Galilea tellaw lejn Ġerusalemm. Kienet l-ewwel waħda fost id-dixxipli tiegħu li ridet timxi warajh sal-aħħar. Flimkien mad-dixxiplu l-maħbub, l-unika wieħed fost l-apostli li wasal fuq il-Kalvarju, u flimkien ma' Marija ta' Magdala u Marija ta' Kleofa, Marija Omm Ġesu tibqa' wieqfa. Wieqfa bil-qawwa tal-fidi li waslitha sat-tmiem tal-vjaġġ tagħha. Lilna tistedinna biex nimxu bit-tama li qed naslu ħalli nikkontemplaw il-wiċċ sfigurat ta' Kristu msallab. Qalba maqsuma. Imma li ma titlifx it-tama li hemm xi ħadd li qed jaqreb dik il-libera li ħasset il-ħajja ta' bina. U jien se nibqgħu niċċassaw biss u naqbżu x-xejn wera kull meta naraw aħbar li fiha kontenut grafiku ta' vjolenza u li jabżawna qabel naraw li ma mmorrux nitilfu l-ħtief. Se nibqgħu ngħidu li m'hemmx xahar, l-aqwa li jkunu li tibqa' bara minn ġodwa fuq spallejna u ma tnissili jew lill-leżiż tiegħek. U bieħed il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mara,
itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina. Issa nagħdu luk, Marija tikkumpanja lil Ġesu għad-difna. Giuseppe minn Arimatea mara Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Niżlu mis-salib, kefnu fl-iżgħar u qiegħdu f'qabar maqtuħ fil-plat li fih kien għadu ma ntqiegħed ħadd. Dakinhar kien jum it-tħejjija u s-sitt kienu għabdu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilea ma' Ġesu marru wara Giuseppe u raw il-qabar u kif kienu qiegħdu l-kadavru. Straħ, miskin, kif kellu jbati. U jaħasra għaliex kellu jgħaddi minn dik il-passjoni. Mhux aħjar li tajna id-dritt li awtorizzana biex inraqduh bil-kwiet, biex intaffu l-tbatija ħamruh ħniena. ċert li qudiem din id-dilemma u diffiċli tirraġuna bil-fidi ta' Marija. U forsi jiġina li nħossu qafsa ta' qalb u nirraġunaw li l-ħajja għandha tintemm meta ma jkollix aktar skop. Imma tajjeb nistaqsu jekk dan mhux atteġġjament ta' umanità jew inkella t-tfarfir ta' responsabilità lejn il-nibati. Responsabilità li nipprovdu l-mezzi kollha li jtaffu l-batija mingħajr ma jmissu dritt sagrosant tal-ħajja mill-embriju. Il-terminu xjentifiku anke quddiem il-blata kiesħa tal-qabar. U għax kellha t-tama, għax kienet pellegrina tat-tama, Marija kellha wkoll il-ferħ li tkun l-ewwel waħda li tara dak il-qabar vojt u li temmen li l-kadavru kiesaħ tal-ilha. Ma kienx l-aħħar kelma quddiem il-qawwa tal-ħajja vera.